Kif il-Parlament aġġorna għal btajjel tas-sajf ġew approvati 45 liġi ġdida. F'konferenza tal-aħbarijiet id-deputati parlamentari Stefan Zrinzo Azzopardi u l-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Byron Camilleri tkellmu dwar l-effiċjenza u l-għaqal li ħadem bih il-Grupp Parlamentari Laburista biex waslu qatt ta' liġijiet storiċi, liġijiet li jolqtu bosta oqsma fih dan is-soċjetà. Fost dawn hemm liġijiet bħal dawk tal-vot 16, l-emendi fil-liġi tal-IVF u l-liġi tal-ugwaljanza fi żwieġ. It-temi li dawn il-liġijiet affettwaw dak li huma għandhom x'jaqsmu ma' oqsma soċjali, oqsma ekonomiċi, nistgħu ngħidu li huma l-liġijiet li komplew jagħtu l-għodda meħtieġa biex inkomplu nmexxu l qudiem il-ħidma kbira li qed iwettaq il-Gvern Laburista. Il-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Byron Camilleri tkellem ukoll dwar l-għaqda li ħadem biha l-Grupp Parlamentari Laburista b'kuntrast mal-Oppożizzjoni fejn mhux biss f'diversi drabi ma qablux iżda kienet maqsuma fuq inizjattivi li ħadet istess fejn mhux biss il-grupp kien maqsum fil-vot iżda kien hemm min ibbojkottja l-vot. Matul din l-ewwel sena ta' ħidma parlamentari ma kienx hemm imqal ċirkostanza waħda fejn il-Grupp Parlamentari tal-Partit Laburista ma kienx maqut f'kull vot li ttieħed fil-Parlament. Huwa nnota wkoll li f'din l-ewwel sena tal-leġislatura il-Parlament kompla jissaħħaħ bil-Kumitat li qed jiskrutinja l-ħatrit pubbliċi. Daħħalna aktar skrutinju fil-ħidma parlamentari. Fost l-oħrajn introduċejna Kumitat Parlamentari li skrutinja ċertu ħatrit pubbliċi illi jiġu proposti mill-Gvern. Huwa ħabbar ukoll li minn Ottubru li ġej se jkun hemm seduta oħra li tibda fl-4 ta' wara nofsinhar biex il-ħidma tal-Parlament tkun iktar aċċessibbli inkluż għal min isegwi.